Nemnu li spiċċa żmien li l-istudenti għandhom jinfirdu ħabba xi ħaġa li tifret student mill-ieħor, rajna li wasal iż-żmien li naqdu kollha flimkien fejn hemm ċertu issues li joqtu l-istudenti b'mod dirett, ninsaw dak l-affarijiet li jagħmluna differenti naqdu flimkien ħalli ovvjament ngħin l-istudenti kollha. Kliem il-President tal-Laqda Studenti Demokristjani Luke Muscat fl-ewwel ġurnata skolastika wara li sar magħruf li l-SDM rebħet mill-ġdid il-fiduċja tal-istudenti tal-Junior College li eleġġew lill kandidati kollha tal-SDM seba' biex imexxu l-Kunsill l-Studenti Junior College. Dan ifisser li l-SDM se tirrappreżenta l-Junior College għal raba' sena konsekuttiva bl-aħħar 3 elezzjonijiet din l-Laqda jirnexxilha teleġġi lill kandidati kollha tagħha seba'. Muscat qal li riżultat sodisfaċenti tal-SDM huwa vot ieħor ta' fiduċja f'din l-Laqda illi issa u t-tim tiegħu jridu jħarsu lejh u jikkunsidrawh biex ikomplu jsaħħu l-ħidma tal-Laqda mill-qrib tal-istudenti. Minnaħa tiegħu Keith Grima li f'din l-elezzjoni ġie elett bħala President tal-Kunsill Studenti Junior College qal li l-Kunsill ġdid se jkompli jibni fuq il-ħidma tal-Kunsill preċedenti fost l-oħrajn l-sponsors li kiseb u l-proġetti li bidlu l-Junior College. Se nikkonsidraw li nagħmlu ovvjament xi affarijiet li forsi ma kinux fil-manifestan li laqtuna xorta u nasbu l-istudenti jixtiequhom ovvjament u ser jgħinuhom tul is-sentej li għandhom hawnhekk ġewwa l-Junior College. Intant dan ir-riżultat wassal ukoll għall-bidla fir-rivali tal-SDM, il-Pals, hekk kif is-Segretarju Ġenerali Joseph Mazzini ħabbar ir-riżenja tiegħu mill-Laqda.